B'daffer nu li għellet il-kulħat, mela illum qed niftakar f'xi ħaġa partikolari li xtaqt inkellimkom fuqha. Bħallum il-ġimgħa l-kbira ħafna nies ikunu qed isumu. Tajjeb u naħseb tafu taqsi li l-mentalità ta' ħafna nies hija illi jekk ma tikolx kull tliet sigħat, allura inti ħadd iħxien. Alright, nisimgħu daw ir-regoli li kull sa tejkul xi ħaġa ta' għax inkella l-metabolizmu traqdu. Però fil-verità. Dan il-kunċett ta' fasting, ġifiri li inti tagħmel perjodu ta' ħin fejn inti ma tikolx, ħafna studji sabu illi mhux biss tajjeb għas-saħħa, però wkoll tal-iskantament forsi għal ħafna nies illi huwa tajjeb ħafna għall-fetlos ukoll. Dan huwa l-kunċett famuż bħala intermittent fasting, fej tagħmel perjodu twil ta' ħin. Normalment dan il-ħin ikun madwar 16-il sija, saw min jgħid il-Marelli biex nagħmel 16-il sija ma nikol xejn. Però fil-verità sabu illi jekk iva nagħmlu 16-il sija illi ejja ngħidu ħadd 8 sigħat minnhom tkun rieqet jew rieqda fil-għaxija. U nagħmlu 8 sigħat oħra illi meta nkunu qajmin nieħdu pereżempju ilma jew inkella kafè bla zokkor jew te bla zokkor, tajjeb mela affarijiet illi ma jkunx fihom kaloriji sabu illi mhux talli ma neħxinux talli huwa tajjeb ħafna ħafna għall-fetlos ukoll. Jiġifieri, m'għandniex bil-fors nistennew il-ġimgħa l-kbira biex insumu, għax dan is-sawm għal min għal ħafna nies li tiċċattja daqsxejn saqqu jneħħi dak ix-xaħa. Issa li ġej is-sajf tajjeb illum itser ta' temp għall-bliħ m'għax isbaħ minnu. Tajjeb ħalli jkunu iktar komdi, mhux biss fejn jidħol il-att illi jisma' jiena m'għandix għal fejn noqgħod kull tliet sigħat insajjar u niekol u nġor ma nafx kemm il-kaxxa miegħi, tajjeb għax qaluli li jekk ma nikolx kull sa tej ħanistgħu jal-metabolizmu. Kif qed ngħidu dan huwa kollu ħrafa. Alright, nixtieqkom tfittxu daqsxejn fuqha, intermittent fasting, u jekk ikolkom xi mistoqsijiet ngħidulna. Niltaqgħu.